B'investiment ta' 68 miljun euro ġie firmat ftehim settorjali ġdid tas-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta, jiġifieri 1800 uffiċjal b'kollox. Il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza fil-Barracks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa iddeskriva dan il-ftehim bħala l-aqwa li qatt ġie firmat mas-soldati. Il-Ministru għall-Intern, Sigurtà u Xogħol Byron Camilleri spjega kif dan il-ftehim se jfisser żieda f'numru ta' allowances u żieda fil-paga ta' bejn 16 u 20%. Il-Prim Ministru Abela fisser li s-siġillar ta' dan il-ftehim bħala investiment ieħor f'kategorija ta' ħaddiema li fil-fatt kienu diġà gawdew mill-ftehim kollettiv għal ħaddiema kollha taċ-ċivil iffirmat fit-tmiem tas-sena l-oħra. Dan ifisser kompla jgħid il-Prim Ministru aktar żidiet ma' dawk mogħtija diġà. Dr. Abela fakkar li l-mixja bdiet l-ewwel bid-dritt li l-membri tal-Forzi tal-Ordni jissieħbu f'Union. Kienet id-dritt tal-jett ta' rappreżentanza, tal-jett tan-negozjar ta' ftehim kollettiv, tal-jett il-membri tal-forzi dixxiplinati ta' pajjiżna jissieħbu ġewwa trade union, bid-drittijiet kollha l-oħra li dak li ġiet miegħu. 12-il sen ilu dak id-dritt ġewwa dan il-pajjiż ma kienx jeżisti, anzi meta konna badna dik il-battalja ta' valur u prinċipju jinkomplu ħadd minnhom dakinhar, kienu jgħidulna ma tafux qegħdin tagħmlu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern, Sigurtà u Xogħol Byron Camilleri sostna li Malta sikura u kundizzjonijiet aħjar flimkien ma' drittijiet imsaħħa l-ħaddiema u mhix biss kliem jew buzzwords iżda huma l-prijoritajiet tal-Gvern. Tal-eżempju ta' x'differenza qed jara membru tal-AFM fil-kundizzjonijiet u fil-pagi u li huwa bombardier. 2020 mingħajr ebda allowance, mingħajr kumpens ta' kwalunkwe sija żejda li wieħed jew waħda jaħdem. Dakinhar tela skala u anke jekk wieħed kien f'xift seta' jara żidiet tal fuq minn 30,000. Tkellem ukoll il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Brigadier Clinton J. O'Neill, li fil-preżenza tas-soldati fisser id-differenza li dan il-ftehim ser jagħmel għall-uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta u kif dan ser ikun qiegħed iwassal ukoll biex ikompli jissaħħaħ is-servizz mogħti. Il-ftehim ġie ffirmat mal-General Workers Union u preżenti f'isem il-Gvern kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana u Segretarji Permanenti Joyce Kassar u Joyce Dimek.